Id-deal ma' Vitals qatt ma missa saret. Kien hemm ftit li ħadu l-miljuni, iżda l-poplu għadu ma ħa xejn. Sostna dan it-tabib Frank Portelli waqt li kien qed jiġi intervistat fil-programm NetLife il-ħamis filgħaxija. Sissa naħsbu li tawhom 70 miljun. Jiġifieri din hija l-Vitals, il-gvern qatt ma missu għamilha id-deal ma' Vitals. Frank Portelli qal li l-gvern, partikolarment il-Ministru Konrad Mizzi, qatt ma missu għamilha din id-deal ma' Vitals, ftehim li ġie ffirmat mill-Ministru Konrad Mizzi għal beħ ta' 3 sparijiet pubbliċi li issa għaddew mill-Vitals għal Ant Stewart Healthcare għal euro wieħed biss. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fetaħ kawża l-qorti sabiex iġib dawn l-isparijiet lura għand il-poplu Malti. It-tabib Portelli insista li f'dan il-kuntratt li sar għal 30 sena, il-gvern qed ibih l-assi tiegħu, flus li finalment huma tal-poplu Malti kollu. Frank Portelli rrefera wkoll għal kuntratt li ġie ffirmat bejn Vitals Global Healthcare u l-kumpanija Technoline, fejn il-gvern ta' esklusività lil din il-kumpanija b'detriment u diskriminazzjoni lejn kumpaniji oħra kompetituri. Il-gvern ma jistax jintrabat li jixtri mingħand kumpanija waħda biss, tant li l-Ministru Chris Fern stess ikkundanna dan il-ftehim meta qal li ma jemminx b'tip ta' deal li jagħti esklusività lil kumpanija waħda. Portelli qal li ma rajniex differenza fis-servizz, anzi morna lura, dan b'referenza għal meta kien hemm bżonn helikopter fl-isptar ta' Għawdex. F'4 snin fl-isptar sal-Luqa ma sar xejn. Suppost kellu jsir investiment ta' 2 miljun euro, iżda sal-lum il-ġurnata kollox baqa' kif kien. In 4 years, taw supposta kellhom jagħmlu 200 million investment. Morru waraw, ma sar xejn. Għalhekk il-flus tal-poplu qed jaħluhom, u allura inti bil-fors tajt. Kif tagħmel deal ma' daw in-nies? Kif tagħmel deal ma' daw in-nies? Għax hemm magħhom pasta, hemm xi ħadd illi ħa xi ħaġa minnha di. Dawn huma d-domandi li rridu naraw. It-tabib Frank Portelli qal li l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex huwa l-iktar wieħed li bata minn dan kollu. Jekk wieħed ikun Għawdex u jinqalalu xi ħaġa, irrid jinġib Malta għax m'hemm servizzi tajbin. Fil-ftehim tal-Vitals hemm 63 paġna li ġew mottija biex ma jkunux jistgħu jinqraw, xi ħaġa li fi kliem Frank Portelli hi tal-mistħija.